L-odwa tajba ħbibti l-għada ta' Juventus Monza li it-tim favor tiegħi reba' 2-0 fl-Allianz Stadium ta' Turin. Kienet logħba illi unittama wkoll apparti li finalment nara prestazzjoni simili għal din u kont kuntent li l-coach Montero fl-aħħar logħba tal-istaġun ta' ċans li jilab bit-trident quddiem. Flok bis-solita 3-5-2 ħareġ bit-3-4-3 u rajt speċjalment fl-ewwel taqsima Juventus verament effikaċi fis-sens li ma waqfux jattakkaw anke meta ġew il-gows kif ukoll iddefendu biqluqbija. Imma il-fatt illi mhux li skurjaw u ntefgħu jiddefendu kif ħafna drabi rajt tul il-kors tal-istaġun, il-bieraħ rajt mentalità differenti u nittama li din il-mentalità differenti tkun bidu ta' xi ħaġa iktar pożittiva mill-istaġun li ġej taħt il-coach il-ġdid li għandu jitħabbar iktar probabbli iktar jew kmien il-ġimgħa dieħla jew nassumi li ngħid nofs il-ġimgħa dieħla li ħajkun bi probabilità kbira Thiago Motta li tara fl-tim tiegħu Bologna li hu mhux ħajkompli mat-tim mir-reġjun ta' l-Emilja. Il-bieraħ kienet l-aħħar logħba ta' Alexandro li l-ewwel wieħed jiena anke fil-videos tiegħi ikkritikajtu kemm il-darba minħabba l-prestazzjonijiet forsi rajtu f'Dellikra wkoll minħabba li għamel ċertu żbalji elementari f'ġiex finali minn għalija waħda tal-Koppa Italja u waħda tas-Super Cup fis-snin li moddija kontra Inter. Biss però il-bieraħ ħalaq li ħalqi għax mill-lat uman wera kemm dan ir-raġel verament uħobb lit-tim Juventin. Forsi tgħiduli laqqas Allegri ma labu fil-pożizzjoni tiegħu, biss però jiena ħanipprova niftakar l-Alexandro speċjalment fl-ewwel żminijiet tiegħu ma' Juventus meta kien għandu jiġi miksub mingħand Porto li kien iħabba ta' sew ma' Marcelo fuq il-faxxa xellugija. B'kollox lab 327 logħba ma' Juventus biex bekk sal iktar plejer mhux ta' nazzjoni Taljana barrani li lab ma' Juventus flimkien ma' Pavel Nedved li jkuna ċeka illi l-inna Juventini ħallina ħafna memorji sbieħ. F'dan it-tieni round ksibna 25 punt minn 17 logħba kien bħala tieni round it-tieni mill-ar morna biss qar fl-2009-2010 li l-eżitu tiegħu kulħadd kien jaf bdejnieh bil-coach Ferrara u mbagħad spiċċajna b'Zaccheroni u konna ġejna fis-seba' post. Niġi għal Pagelli u qabel niġi għal Pagelli irrid ta' min jgħid li Dusan Vlahovic ġie ippremjat ukoll bħala l-aqwa attakkant tas-Serje A. Il-Pagelli. Perin li probabbilment tista' tkun l-aħħar logħba tiegħu qed jingħad li huma Juventus leħqu ftehim verbali mal-goalkeeper Michele De Gregorio tal-Monza li kien ivvotat l-aqwa goalkeeper tas-Serje A. Issa xagħad bejn Szczesny u Perrin jagħmel l-ispazju. Szczesny apparentament jidher li ma jridx iġeddet il-kuntratt, Juventus offrulu l-kuntratt attwali, l-paga attwali tiġi maqsuma fuq sentejn. Biss però ma ċċettax ħadd tkun sim ta' qalb jekk naraw qed mill-goalkeepers favoriti tiegħi Perrin ikollu jkun il-ħaruf tas-sagrifiċċju. Perrin il-bieraħ fl-uniku ċans ta' Monza fl-ewwel taqsima għamel xogħlu sew sitta. Pinsolju t-tielet goalkeeper intella
minn nursery ta' Juventus, għamel żewġ saves mirakolużi fit-tieni taqsima, kien ħaqqu jfejdu t-Taljani Spezzatina, lab tinaf kollu, u ħantieħ 7. Danilo, bjaħwera li huwa Captain Denju, ġila ta' kull ballun, 6.5. Rugani li għadu kif jiffirma l-extension tal-kontrat tiegħu u wera kemm huwa difensur affidabbli, 6.5. Alexandro illi tem l-avventura ta' 9 snin ma' Juventus b'gow daqs attakkant u prestazzjoni tajba, ħantieħ 8, waħda mill-aħjar ironikament li rajt. Il-bieraħ kien hemm fl-aħħar logħba tal-istaġun id-debut ta' Diallo, il-Franċiż li ġie miksub minn Juventus f'Jannar li fil-bidu ma setax jilgħab. U mbagħad għandi sospett illi persi Allegri ma ridux qatt ma labu meta beda ġej fil-forma ma weriex li huwa difensur ħażin fil-ftit ħin li lab u ħantih 6. U l-bieraħ għamel id-dover tiegħu fuq il-faxxa lejn l-aħħar issograħ xi ftit li kommetti penalty, però l-bambin ħabbu il-plejer tal-Monza kien ħabat ballum majdeħ, mela dak 6. Fagioli, jiena l-mistoqsija teqpa kif kien ikun l-istaġun ta' Juventus kieku kellu jilgħab Fagioli. Fagioli l-bieraħ illi ħabbat lu ballum mal-lasta tal-assist l-Alexandro wera l-klassi tiegħu. Fagioli anke saħansitra ġie mgħajjad mal-pre-konvokati tat-tim nazzjonali Taljan. Jiena nittama b'mod egoistiku li kemm jista' jkun iktar inqas ċoħe ma jkun hemm plejers tal-Juventus iktar aħjar ħalli ma mpaxxux lil ħabib tagħna Gravina illi il-geddhom sal-art għadu stampa ġo moħħi wara Koppa Italja. Sostituit minnu Kolossi Caviglia li mhux ħantih vot Fagioli. Alcaraz li kienet l-aħħar logħba tiegħu ma' Juventus jekk dawn ma jġedduħx jew jieħduħx miġdiet onlhom minn Southampton. Kellu logħba tajba ħantih 6. Il-Ing Junior kellu okkażjonijiet tajba, inqas tajba ħantih 6. Chiesa 7.5, parti Skurja l-ewwel gow. Chiesa ħabatlu mal-lassa pratikament l-attakk kien fideh. Chiesa li qed jingħad illi Motta probabbilment ma jridux għax mhux il-plejer li jiddefendi issa nistennew. U naraw għax anke ġuntu li għandu xi diskussjoni mal-enturaġġ tiegħu il-ġimgħa dieħla wkoll. Milik 5.5, ifhimni l-istaġun ta' Milik kien tali, iktar ħażin milli tajjeb, nittama li da plejer ma jinżamx. Sostituit minn Vlahovic illi mhux ħantih vot lejn l-aħħar. Yildiz it-talenti huwa ċar, xi kultant nistilla bdiet tixel sew, joqgħodna attent għadu żgħir ma jitlifx rasu kif kien ġara għal diversi okkażjonijiet ma' Izzo tal-Monza. Sostituit minn Miretti mhux ħantih vot. Nintemm Montero 6.5, Montero li fġiex lobit li mexxa lil Juventus, Skurja 5 goals għal 3 ġab 4 punti, ma tlifniex, u bekk temmejna l-istaġun issa jew fit-tielet, jew fir-raba' post qed ngħid jew fit-tielet jew fir-raba' post għax issa jiddependi mill-Atalanta li għad iridu jilagħbu żewġ lobiet u jekk jirkbu mit-tnejn Juventus jiġu maqbuża. Jiena fuq l-istaġun ma tantx għandi xi nżid u nnaqqas, forsi kien staġun, forsi xtaqt li niġi fit-tieni post, xtaqt li nirbaħ li kont konxu li ma stax nirbu, speċjalment kont diżappuntat ħafna bit-tieni round. Kont konxu li l-ewwel round konna qed immorru oltre l-expectations tagħna, biss però it-tim tagħna minn fralla u naħseb bi problemi interni ġaralu li ġralu. Salvajni bir-rep tal-Koppa Italja, minn ġiex kompetizzjonijiet irbaħna waħda. Issa xarejta mistrieħ u mbagħad kien bambin irid nibdew bil-training f'Lulju, mbagħad il-kampjonat jibda f'Awwissu u nħarsu l-qudiem għal dak li ġej. Jiena minna tiegħi bħala YouTuber Juventin kont illum l-aħħar ħabba
li l-editur għandu pjaniet oħra li mbagħad ħanħalli fideh. Jiena xorta ħareqgħu tarawni, mhux fil-vesti ta' YouTuber wara kull logħba, ma jekk ħajkun hemm affarijiet żgur importanti dwar Juventus, ħanagħmel mezz illi mwassal il-messaġġ. Ħatarawni f'vesti oħra sa jiddeċidihom Antonello, ma jiena ovvjament mhux ħanisvela il-pjanijiet. Nassigurakom illi ħafna pjaċir nagħmilhom daw is-sentejn. Nistqal li ma kinux sentejn faċli, speċjalment is-sena l-oħra, meta bdew inaqsu iżidulna u naqsulna l-punti illi verament ġabuni żiżullus. Forsi stajtu taraw id-diżappunti iktar tiegħi illi fit-tieni round ta' dis-sena ikkun verament tħobb xi ħaġa tkun tħobb it-tim. Daw l-affarijiet iweġġawk, kif forsi bniedem jista' jweġġa' meta persuna oħra jagħmlu xi ħaġa, sa f'dak każ persuna oħra ma għamel xejn imma Juventus verament inħobbhom daqs id-daw ta' għajnejja. Ħantemmaw is-sajf it-tajjeb, ħanniltaqgħu żgur ħafna drabi fil-futur u nirringrazzjakom ħafna tal-attenzjoni tagħkom u riklami u mbagħad il-YouTuber li jmiss. Il-ħadd it-tajjeb u kif dejjem ngħidu forza Juve fejn u alla fejn saħħiet. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Insellem l-semmija kollha tal-Kamra Sportiva mi Brady Buġeja partitarju ta' Manchester United. Dan huwa l-aħħar recording tiegħi għall-istaġun 2023 u 2024. Ninsab sodisfatt ħafna għax l-aħħar recording tiegħi żgur ħanibqa' niftakru għax Manchester United irbaħna l-FA Cup bl-iskor ta' 2-1 fuq ir-rivali Manchester City. Żgur li din ir-rettazza f'patti għall-istaġun turbolenti li kellna, naħseb jiena kemm inni ninsegwi lil Manchester United matul dan l-aħħar 30 sena naħseb jiena kien l-iktar bħala performance fil-league żgur u anke fil-UEFA Champions League kien l-iktar wieħed
deludenti sfortunatament. Kien hemm momenti wkoll jiena fejn ħanitkellem fuq ir-recordings li kelli tal-UEFA Champions League kif ukoll tal-Carabao Cup li jiena kont nagħmilhom kontra qalbi għax ovvjament inti tipprova rajt dejjem irid ikun hemm daqsxejn kritika lejn it-tim tiegħek, imma ovvjament tipprova ssib dak il-ħaġa pożittiva ma tant kemm kienu l-prestazzjoni ma jkienux ikunu għall-altezza li jiena kont nibda ngħid imma x'kien hemm pożittiv x'kien hemm x'ħareġ pożittiv. Però naħseb jiena li Erik ten Hag naħseb il-bieraħ din il-partita amministraħħa kif xtaqu. Ovvjament xi rajt il-formazzjoni jiena ta' 4-2-2 kont daqsxejn konfuż għax ovvjament United qatt ma rajthom jilagħbu dik it-tip ta' formazzjoni barra minn hekk fejn soltu f'dawn it-tip ta' partiti naraw lil Rasmus Højlund bħala l-attakkanti ewlieni il-bieraħ l-attakkanti kienu Bruno Fernandes u Scott McTominay. Però ovvjament kien hemm skop wara għal xiex sar hekk għax naħseb li u l-minra l-partita skur li il-sistema ta' Ten Hag taħdem li ovvjament United jaqbdu lil-City bil-counter attacks kif ukoll rajna f'ħafna partiti fejn United nisħuljaw imma ma jkunx hemm dik il-link bejn id-difiża u l-midfield u nsofrejna ammont mhux ħażin ta' goals, però l-bieraħ naħseb li jiena l-inklużjoni tal-rol ta' Amrabat li beda lettalment quddiem id-difiża u jagħti ċertu libertà lil Kobbie Mainoo naħseb li kienet biex niftehmu il-raġuni għal xiex United erbaħna. Naħseb fil-fema tiegħi dawn iż-żewġ players li għandhom ikunu ovvjament il-player of the match ħada Kobbie Mainoo ma naħseb li kieku ħada l-Marokkin Sofjan Amrabat naħseb li ma jkun seraħ xejn. Rajna ħafna wkoll il-bieraħ Mainoo għamel ġifieri il-gow ta' Mainoo vera juri biċ-ċar dak li jiena bdejt insemmi f'recordings oħrajn li dan il-plejer naħseb huwa l-futur tal-klabb. Naħseb huwa midfielder li jixraqlu wkoll li jkun parti integrali fl-iskwadra tal-Ingilterra mmexxija minn Gareth Southgate. Kif ukoll anke fid-difiża naħseb id-dħul ta' Lisandro Martinez kien fundamentali wkoll. Però qed insemmi Lisandro Martinez ovvjament naħseb li l-arma mbagħad li kellhom City fit-tieni ħaf kienet l-inklużjoni tal-winger Jerome Doku li beda jagħmel ħafna ħsara biex niftehmu fuq il-lemin fejn kien hemm Aaron Wan-Bissaka għalkemm kellu partita tajba Wan-Bissaka ma naħseb jiena li il-livell ta' Doku beda jfixkel daqsxejn lil Wan-Bissaka u ovvjament is-City ma kellu bil-pest li Lisandro Martinez l-istatura tiegħu komparata mal-attakkanti ewlieni ta' City qed nirreferi għal Haaland naħseb l-arma tagħha kienet hija li Doku jibbikja lil Aaron Wan-Bissaka u jagħti dak il-cross mhux fil-flori għal Haaland. U naħseb li dik kienet l-arma li setaw forsi Manchester City idawru l-logħba u fatti jekk ġara il-gowl ġie minn l-istess Doku. Però United ovvjament il-bieraħ kien ħafna nirpuha għalkemm City kienu perikolużi fit-tieni ħaf u nexxilhom iġibu wieħed gowl kellhom ġibu għax ovvjament fl-ewwel ħaf il-logħba kienet ngħid xejn. Naħseb jiena l-bieraħ Manchester United kemm id-difiża u anke il-midfield kienu tajjeb ħafna kienu kompatti u jafu x'huma qed jagħmlu. U naħseb jiena li din ir-rebħa hija l-rebħa strameritata. Ukoll ħadd pjaċir il-bieraħ ħansemmi logħba kontra Liverpool
kienet fil-kwarti tal-finali, l-istess id-difiża pereżempju li huma Liverpool all right vera għajn skur jgħid 4 goals imma kien hemm ħafna żbalji banali u wkoll il-logħba stajna Armenja l-bieraħ anke bħala dixxilpina, anke il-mod kif dew jagħmlu kif il-plejers lejn l-aħħar ukoll kif dew jarmu l-ballun jikklirjaw. Kien hemm pjan u pjan li rnexxa. Jiena nixtieq nagħlaq hawnhekk, nixtieq nagħlaq skużawni billi jiena mhux ħanoqgħod ngħid jekk Erik ten Hag ħaqqux insom postu jew le, jiena nemmen ħafna f'din l-amministrazzjoni l-ġdida tal-Ineos li issa ovvjament mill-istaġun li ġej ħajħdu total control fejn jidħol il-klabb fejn jidħol aspett ta' tekniku, fejn jidħol aspett ta' infrastruttura u faċilitajiet. Ġifieri nemmen ħafna dawn in-nies anke huma nies li meta nara nies bħal Jason Wilcox, CEO mal-Berada, Jean-Claude Blanc, Sir Dave Braceford u naħseb li dawn it-tip ta' nies naħseb kif ukoll ovvjament ħalli ma ninsewx il-Sir Jim Ratcliffe li naħseb li dawn it-tip ta' nies huma it-tama ta' Manchester United. Rigward Ten Hag naħseb jiena fil-verità il-bieraħ ħareġ biċ-ċar li kellu raġun fil-fema tiegħi meta kull ħafna mill-press conferences kien jgħid li huwa mhux qed ir-riżultati mhux qed jaslu għax ovvjament m'għandux il-plejers għad-dispożizzjoni tiegħu u l-bieraħ orajt xorta stennejt bħal bieraħ li nara ċertu plejers ta' stoffa fil-ground li sfortunatament kienu għadhom imweġġajn. Però naħseb il-bieraħ kien hemm ovvjament materjal biżżejjed ġifieri nirreferi għall-11 biex ovvjament United setgħu jilbħu din il-partita u naħseb li Ten Hag alla fine naħseb jiena kellu fuq dan l-aspett kellu raġun u li meta l-United ikollu l-players li jixtiequ they are hard to beat. U nixtieq nagħlaq billi ngħid issa li Ten Hag kellu raġun u li Ten Hag irnexxielu jġib tazz-oħra lejn il-klabb. Taħseb li għandu jżomm postu u nixtieq nara xi żewġ kummenti minn parti tagħli ta' Manchester United. Nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma el-Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Dan ir-recording ħajkun ukoll fuq il-mezzi soċjali tal-YouTube u għada 2 fit-8 ta' filgħaxija ħajkollna l-aħħar programm ta' Mixzone fejn il-YouTuber ta' Milan Joseph Magri ħajjagħti l-analisi tiegħu tal-partita bejn Milan kontra Salernitana warah ikun hemm għall-Parmis għall-reazzjoni tal-partita bejn Empoli u Roma u mbagħad jagħlaq l-editur Antonello Abela għall-aħħar partita tal-kampjonat bejn Verona u Inter. Insellmilkom, Glory, Man United.